B'investiment ta' 700,000 euro tnedit l-iskema għal wirt artistiku li tipprovdi appoġġ finanzjarju lil każini tal-banda, il-Kmamar tan-Nar u l-assoċjazzjonijiet tal-armar tal-festi. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għal Wirt Nazzjonali u l-Arti Owen Bonnici fejn tqal li l-iskema ta' din is-sena immexxija mill-Kunsill Malti għall-Arti se jkollha żieda ta' 200,000 euro fuq l-investiment preċedenti. Permezz ta' din l-iskema, il-każini tal-banet jistgħu jibbenefikaw sa massimu ta' 8,000 euro għal kull proġett, waqt li l-Kmamar tan-Nar u l-assoċjazzjonijiet tal-armar tal-festi jistgħu jitolbu sa 5,000 euro fondi. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Owen Bonnici fakkar li l-Festa Maltija issa hi wkoll wirt intangibbli dinji skont il-UNESCO u dan jitfa' iktar peace fuq l-awtoritajiet biex jassiguraw li dan il-wirt tant sabiħ ikompli jimxi il-qudiem. Din is-sena din ngħidu illi flok 500,000 lill-Festi Maltin se nagħtu 700,000 li hija żieda importanti ħafna li ħadd itqassam din id-darba b'mod differenti fejn kull festa ta' kull lokalità kemm Għawdex u kemm Malta, kemm fit-Tramuntana u kemm fin-nofsinhar, kull festa se tieħu sema mill-istess ammont biex nagħtu dan il-kuraġġ, nagħtu din l-għajnuna sabiex il-qasam tal-soċjetajiet mużikali, sabiex il-qasam tal-armar u l-piroteknika ikomplu jimxu l-qoddim u jkomplu jagħtu l-ispettakli tant sbieħ illi tant il-Maltin gburin bihom. L-applikazzjonijiet se jinqasmu darbtejn din is-sena bl-ewwel applikazzjoni tingħalaq sa 2 April u t-tieni applikazzjoni se tingħalaq fit-8 Ottubru.